ħnina intfawwara fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja tmur tagħmel it-tifkira ta' Santa Agnese, Verġni u Martri. Din kienet għada żagħżugħa u rid qawwa tal-għaġeb għall-età tagħha meta propju biex tħares il-verġinità tagħha sofriet il-martirju. Naturalment il-martirju f'Ruma kien għaliex kien hemm persekuzzjoni ta' Dioklezzjanu u naturalment din iġbejba ma riditx tiġġieled ma' Alla, ma kienet lesta li tieħu l-martirju u żżomm il-verġinità tagħha. U għalhekk il-fdalijiet tagħha jinsabu ġewwa Ruma u dinja propju tagħlima għalina biex nippruvaw dejjem nagħmlu ħilitna li nżommu s-safa. Alla jieħu pjaċir ħafna bis-safa tal-qalb, tar-ruħ u ta' ġisimna. Kemm jista' jkun nagħmlu ħilitna biex ma nkasbrux il-ġisem tagħna. Għax il-ġisem tagħna huwa tempju li fih jammar l-Ispiritu t'Alla. Għalhekk ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Nagħmlu ftit l-eżami tal-kuxjenza. Nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu li qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed kelinu żammit. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tagħżel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja biex tħawwat il-qawwija. Fil-ħnina tiegħek agħtina li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi fuq l-eżempju ta' Santa Agnese, martri tiegħek, li llum niċċelebraw id-daħla tagħha fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Sawl ħadd lit-telef raġel magħżula minn fost Iżrael kollu u mar ifittex lil David u n-nies tiegħu fuq in-naħa tal-lvant ta' blat il-mos selvaġġi. U wasal ħdejn l-imqawel tal-imrieħel fuq it-triq. Kien hemm mar u Sawl daħal fih biex jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. U David u n-nies tiegħu kienu qegħdin il-ġewwanet tal-ar. U n-nies ta' David qalulu, ara, dan hu il-jum li għalih il-mulej qallek, ara, jien se nagħtik il-għadu tiegħek f'idejk u tagħmel minnu kif jogħġbok. U David qam u ċarrad bis-serqa il-keffa tal-mantar ta' Sawl. U ġara li David stess ħass il-kuxjenza tniġżu għax qata' il-keffa tal-mantar ta' Sawl. U qal lin-nies tiegħu, iħarisni il-mulej, ma jkun qatt li nagħmel dan lil sidi, il-midluk tal-mulej, li jimmiet idi fuqu għax hu il-midluk tal-mulej. U David ipperswada lin-nies tiegħu bi kliemu u ma ħallihomx iqumu għal Sawl. U Sawl qam u ħareġ mill-ar għal triqtu. Imbagħad wara dan David ħareġ mill-ar u beda jgħajjat wara Sawl u jgħidlu, Sidi s-Sultan. U Sawl ħares lura
u David niżel wiċċu sal-art qudiemu u sellimlu. U David qal lil Sawl, għaliex tisma' milli jgħidulek in-nies, ara David qiegħed ifittex jagħmillek id-deni. Ara, illum rajt bajnejk li l-mulej illum erħiek fidi fil-ar, imma jien ma rridx noqtlok, għax għedt ma mmietx idi fuq sidi, għax hu l-midluk tal-mulej. Ara, missieri, il-keffa tal-libsa tiegħek f'idejja, jien qtajt il-keffa ta' mantarek u ma qtiltekx. Ara, u kun naf li ma hemm ebda ħażen jew erq f'idejja u ma offendejtek b'xejn u b'dan kollu int tistad li ħajti biex tneħħijili. Jagħmel ħaq il-mulej bejni u bejnek u jitħallas minnek għalija l-mulej, imma idi ma tintrefax fuqek. Kif jgħid il-proverbju mill-qedem, mill-ħżiena joħroġ il-ħażen, imma idi ma tintrafa qatt fuqek. Wara min ħareġ is-sultan ta' Iżrael, wara min qiegħed tiġri int, wara kelb mejjed, wara berawt, ħajkun imħallef il-mulej u jagħmel ħaq bejni u bejnek, ħajara u jqis il-kawża tiegħi u jeħlisni minn idejk. Meta David tem dan il-kliem Sawl wieġeb, dan huwa leħnek David ibni, u Sawl olla leħnu u beka. U s-sokta jgħid lil David, int bniedem sewwa aktar minni, għax int għamilt il-ġid miegħi u jien għamiltlek id-deni. Imma llum int għamilt ġid akbar minni, għaliex il-mulej erfani fidejk u int ma qtiltnix. Kif jista' jkun li wieħed ifittex il-għadu tiegħu u mbagħad iħallih għaddej għal triqtu bisliem? Il-mulej jimliek bil-ġid u r-risq għal li għamilt miegħi illum. Illum għarraft li jint żgur is-sultan u fidejk is-saltna ta' Iżrael tkun fis-sod. Il-kelma tal-mulej. Henna lija u Alla, henna lija. Hen għalija u Alla, hen għalija. Hen għalija u Alla, hen għalija, għax fik jiena nsib il-ken tiegħi, għaddel ta' ġwan ħajk nistken sakemm jgħaddi il-hemm minn fuqi. Hen għalija u Alla, hen għalija. Nsejjaħ lill-Alla iloli, lill-Alla li jieħu ħsibi, jibat mis-sema u jisalvani, jitfalajb minn fuq min iġarrafni, jibat Alla it-tieba u l-fedeltà tiegħu. Henna lija u Alla, henna lija. U Alla l-fuq mis-smewiet u Alla, ur il-glorja tiegħek fuq l-art kollha, għax mola smewiet it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Henna lija. Alleluja. Alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u f'darna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu tela fuq l-għolja u sejjaħ lejh lil dawk li ried. Huma resqu lejh u għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jippritkaw u jkollhom is-seta li jkeċċu xjaten. Għażel mela 12 Xmun li taħu koll l-isem ta' Pietru u Ġagbu ta' Zebedew, Ġwanni u Ġagbu u tom il-koll l-isem ta' Bonerġes, ġifiri u Ritirrat, Windri u Filippu u Bartilmew, Mattew u Tomas u Ġagbu ta' Alfew u Taddew u Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li jimbat it-tradiħ. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq il-Vanġelu.
Mela eżis min jaf għaliex Ġesu għażel lil dawna 12 l-apostlu u mhux lil persuni oħra. Ġesu ma marx fit-tempju sabiex jagħżel l-aktar persuni qaddisin jew inkella orrif xejn minn dan. Minflok għażel lil dawk li ried, Ġesu ried jagħżel aktar persuni li forsi huma dgħajfin u forsi wkoll midinbin illi kienu lesti li jilqgħu il-kelma tiegħu u jħallu din il-kelma tbiddel il-qalb tagħhom biex imbagħad isiru l-istess xhieda tiegħu. Imma wara kull isem li semmejna, wara kull persuna hemm storja u xi wħud minn dawn l-istejjer nafuhom għax anke l-Vanġelu jgħidilna. Għandna pereżempju lil Pietru ma ċaħdux darba jew tnejn, ċaħdu 3 darbiet u sadattant għażlu biex ikun il-kap tal-Knisja. Anke għandna lil Tomas li jiddubita minn Ġesu, ma kellux fidi sħiħa f'Ġesu. Għandna Ġakbu u Ġwanni li rridu postijiet ta' privileġġ. Għandna wkoll il-Ġuda li jittradixxa lil Ġesu. Issa lilhom Ġesu ried li fis-sejħa tagħhom jagħżilhom biex jimxu warajh. U allura aħna nistgħu wkoll illum niftakru fis-sejħa tagħna. Meta sejħilna il-Mulej Ġesu? Meta rċevejna il-mamudija tagħna u sirna uliedu. U allura aħna imsejħin biex inkunu dixxipli ta' Ġesu. Aħna Kristjani. U tajb li nagħmlu ftit dell-osservazzjoni jien bħala nisrani jixraq li dan l-isem li jien Kristjan u tajb li nirriflettu ftit fuqha din għax jista' jkun li fil-ħajja tagħna mhux dejjem infittxu lil Alla. Importanti ħafna li l-Alla nfittxuh fi kwalunkwe ċirkustanza tal-ħajja. Alla għandna bżonnu, mhux ġurnata, mhux sija, kull sekonda għandi bżonn il-ħnina tal-Alla. U allura jiena għandi nkun gburi li jiena nissejjaħ dixxiplu ta' Ġesu biex inħobb lil Ġesu u nġiel lil ħadd ieħor iħobbu. Allura din it-talba li nagħmlu għal Ġesu. Mulej Ġesu, grazzi tas-sejħat li tagħmilli f'ħajti, enni inkun dejjem fidillejk. Bil-wieqfa. Ħuti eżis inaqdu t-talba tagħna mat-talba ta' Kristu jagħmel għalina lil Alla l-Missier u bil-leħen tal-Ispirtu li hemm fina ngħidu Mulej ismana u ħenna għalina. Birek il-ħidma pastorali tal-Papa u tal-isfijiet u tas-saċerdoti li inti dibat fid-dinja sabiex ikomplu l-evanġelizzazzjoni mibdija mill-apostli nitolbu. Kumma dawk fostna li impenjaw ruħhom fil-politika, għamel li l-azzjoni politika u soċjali tagħhom tkun sinjal ta' ħidma tiegħek fid-dinja għal paċi u l-ħelsien ta' kulħadd nitolbu. Ħu fidejk il-kawża tal-immigranti, tal-refuġjati, tal-anzjani, tal-abbandonati. Fakkarna li kull ma nagħmlu magħhom u ma minnu bħalhom inkunu qegħdin nagħmluh miegħek nitolbu. Għati li jenna l-kull minnu bħalna li jiġi ta' spiss il-Knisja li narfu nibnu rapport personali ma' Ġesu sabiex nkunu kapaċi
nikkomunikaw mal-oħrajn iż-żbuħija tal-fidi tagħna nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla inti ssejjaħ lil kull wieħed waħda minna bisimna, iġbidna dejjem aktar lejk u għamilna strumenti tas-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-nar il-ma u l-imbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafli mulej neħżoliti u id-dnub tiegħi neħħilu. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li aħna sir innofrulek fit-tifkira tal-marti tiegħek Sant'Agnese li jebda tiġrib ma kellu l-ħila jifrida mill-għaqda tal-poplu tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr. Għaliex Sant'Agnese li ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewa sew fejn hemm id-dajjef. U s-saħħri minn wa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla jeda jintennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk, qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs. Radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom mulej tiegħi u Alla tiegħi.
jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, radlek il-ħajr, birek tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek f'dina u tal-qaw minn mitluħ gloris tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġuseb żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' Santa Agnese, mal-Qaddisin kollha, ma' s-saċerdot San Ġorġ Preka, kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej dill-offerta terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftana Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ilqa bit-tibat talb u xaqat ta' dil-familja li jinti retta tinġabar madwarek. Għader Missir Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin wal qaddej tiegħek kelinu żammit wal daw koll li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk, Alla tagħna, kif int fik innifsek. Hemm insir nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna, il-beħ inti tfawr id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna għalek bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu fl-imkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħal ma naħfru lil mnoħa tjalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajja bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja dan għal-ġisem u d-dem qadis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħenjen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. We know
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla, nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa, għamel insir nixpur Sant'Agnese fil-qawwa tal-ħaġib li jurid sal-aħħar biex jistajna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru li l-Marija, Tallaw tal-bnedmin, nannula li zibaħanja, bil-fer taqlu bisafin, Marija ħanina, qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.